Skont l-MEP Laburista Daniel Attard, dawk li qed jitkellmu kontra r-ramel l-infirex fil-piknikerja ta' Taqali huma orakli nazzjonalisti. Attard tagħmel din id-dikjarazzjoni permezz ta' messaġġ fuq is-social media sabiex jaqbes għal sieħbu Jason Micallef, dan minħabba l-fatti li l-MEP Laburista jagħmel parti mill-istess klikka estremista ta' Micallef u Neville Gaffa. Roberta Bela din il-ġimgħa qal li Jason Micallef kien sensittiv meta tkellem għalkemm stqarr li hu ma kienx jirreaġixxi b'dak il-mod. Nifhem li huwa sensittiv, però mill-banda l-oħra sensittiv għaliex L-uffiċjal tal-Partit Laburista wkoll ġifieri. Ħalli kienet jitkellem fil-kappell tiegħu ta' amministratur ta' dak il-proġett u naturalment bħala ċittadin privat. Jibqa' l-fatt li l-Prim Ministru fl-ebda ħin ma kkundanna l-attakki fuq il-preżentatriċi Trudy Kerr b'Jason Micallef jeddida li se jdaħħal għall-qorti sempliċiment għaliex tkellmet fuq ir-ramel li tferrex fuq il-ħaxix tal-piknikerja. Anke l-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin ikkundanna t-teddid min-naħa ta' Jason Micallef illi bħala uffiċjal pubbliku suppost jaf aħjar. L-IGM insista li minflok jattakka lin-nies u jwaqqafhom milli jeżerċitaw id-dritt tal-espressjoni ħilsa, Jason Micallef kellu jikkomunika r-raġunijiet għalfejn inxteħed dan ir-ramel b'mod ċaru trasparenti. L-IGM għamilha ċara li dan huwa xejn ħlief attentat sabiex jagħmilha ta' bully ma' dawk li jikkritikaw bilan illi jalqilhom ħalqhom.